Waqt l-10 edizzjoni tal-Mediterranean Tourism Forum li ġie organizzat f'pajjiżna il-ġimgħa filgħodu bis-sem ta' rappreżentanti minn diversi pajjiżi mediterranji li jiddiskutu il-futur ta' turiżmu fir-reġjun sar enfasi fuq 3 pilastri kruċjali: is-sostenibilità, l-esperjenza u l-intelligenza artifiċjali. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għat-Turiżmu Ian Borg li intervjena fil-ftuħ tal-avveniment saħaq li turiżmu mhuwiex ħaġa statika iżda settur dinamiku li jinbidel kontinwament. Dr. Borg qal li llum l-industrija qed tevolvi minħabba diversi fatturi fosthom id-diġitalizzazzjoni u għalhekk il-mexxejja irdu jibqgħu flessibbli u reattivi. Spjega li Malta rikonoxxiet il-valur dejjem jikber tal-intelligenza artifiċjali u qed tiżviluppa pjattaforma ġdida li tipprovdi aktar informazzjoni u data favur id-deċiżjoni politika b'evidenza konkreta. Il-Gvern diġà qed jinkludih, il-Gvern qed jagħmel il-parti tiegħu meta anke qed nibnu pjattaformi fejn nużaw l-intelligenza artifiċjali tgħinna nifhmu aħjar x'jirid it-turist, x'qed jagħmel it-turist, fejn jixtieq imur nantiċipaw anke sfidi, imma anke l-commitment tal-Gvern. Aħna bħala Gvern propju fil-ġranet li għaddew waqqafna kumitat parlamentari responsabbli mill-intelligenza artifiċjali fejn ser ikun qed ikompli assisti lill-parlamentari u lill-Gvern. Dan kif it-turisti tal-lum ma jfittxux biss attrazzjonijiet iżda esperjenzi awtentiċi u Malta tinsab fil-proċess ta' riforma biex tissaħħaħ il-preżentazzjoni tal-kultura Maltija u l-wirt il ħallew missirietna. Il-Kummissarju Ewropew Malti Glenn Mikallef li ħasem fil-forum sostna li l-Unjoni Ewropea qed tħeġġeġ favur turiżmu aktar sostenibbli u b'enfasi fuq il-kultura. Min-naħa tiegħu Tony Zara li wkoll il-President tal-Fondazzjoni li torganizza l-forum fakkar li l-industrija tat-turiżmu kienet fost l-ewwel li kibret f'Malta u llum għadha fost is-setturi ewlenini li jmexxu l-ekonomija. U ġib flimkien l-iktar atturi b'saħħithom illi hawn fil-Mediterran. Aħna nintaqgħu biex naraw kif se nikkooperaw flimkien biex nġibu iktar nies lejn il-Mediterran u nimpruvjaw is-settur tat-turiżmu billi nużaw l-aħjar metodi ta' kull wieħed illi jkun qiegħed hawnhekk.